F'dawk il-ġranet Marija qamet u marret tħaffef lejn il-għoljiet f'belt tal-Ludija. Daħlet għand Zakkarija u selmet lil Eliżabetta. Malli Eliżabetta semet lil Marija selmila, it-tarbija qabżet fil-ġuf tagħha u Eliżabetta intliet bl-Ispirtu Santu u nfexxet fajta kbira u qalet: Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek. U minn fejn ġieni dan li jom mill-mulej tiegħi tiġi għandi? Għaxara, malli smajt widnejja leħen it-tislima tiegħek, it-tarbija li għandi fil-ġuf qabżet bil-ferħ. Iva, kħinja dik li emnet li jseħħ kull ma bat jgħidilha il-mulej. Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. Inti taraf il-preżenza tal-mulej Ġesu fik u f'ħajtek? Imbierek int jekk tara u taraf il-mulej bl-għajnejn tal-fidi. Li tkun imbierek bil-Grek Makarios ifisser li tkun mimli bil-ferħ. Il-kelma imbierek tiddeskrivi dak it-tip ta' ferħ li jiġi mill-paċi f'qalbek, li ħadd u xejn ma jista' jiddisturba, li rigal li ma jinbidilx u li ma jitħassarx għax dan il-ferħ u din il-paċi huma indipendenti minn kull bidla u bdil fiċ-ċirkustanzi tal-ħajja. Marija ingħatat il-barka li ssir om liben ta' Alla. Lilna wkoll il-mulej irid jagħtina il-ferħ sopranaturali li bħalma għamel fil-ħajja ta' Marija jagħtina l-qawwa biex inkunu nistgħu nifilħu għal kull tip ta' tiġrib li jġib niket u ġieħ. Dan il-ferħ ma jintemx la f'din il-ħajja u lanqas wara din il-ħajja. Inti lqajt u qiegħed tgħix b'dan il-ferħ fil-barka u l-paċi ta' Alla li jkollok kemm il-darba inti tagħti ħajtek lil Alla fidi u f'fiduċja. X'inhu s-sinifikat taż-żjara li Marija għamlet lil Eliżabetta qabel it-twelid ta' Ġesu? F'din il-ġrajja l-Ispirtu ta' Alla nnifsu li mela lil Eliżabetta u t-tarbija f'ġufa wara li kien diġà mela lil Marija u nissel lil Ġesu fiha, jikxef veritajiet importanti ħafna għal fidi tagħna l-insara. Eliżabetta imnebħa mill-Ispirtu Santu tistqar li Marija itassew om Alla meta tgħidilha: minn fejn ġini dan li om il-mulej tiegħi tiġi għandi? Mela, il-ħidma tal-Ispirtu Santu fina dik li jikxef il-verità ta' Alla li aħna ma nkunux qed naraw għax limitati u diversi drabi għax l-intenzjonijiet tagħna ma jkunux retti fit-tfittxija tagħna ta' Alla. Il-preżenza qawwija ta' Marija b'Ġesu fiha bħal f'tabernaklu ħaj hi li hi l-mudell perfett talina ta' fidi u ubidjenza lejn Alla timla lil Eliżabetta u t-tarbija li kellha f'ġufa bl-Ispirtu Santu. Tassew li Alla tagħna l-Ispirtu tiegħu mhux għalina nfusna biss, imma biex bil-ħajja qaddisa u viżibbli tagħna quddiem l-oħrajn inkunu mezz biex ħaddieħor jirċievi l-istess don tal-Ispirtu li bih huwa wkoll ikun jista' jgħix ħajja xierqa. Marija li fl-umiltà tagħha ma marritx ixxandar il-kobor tal-grazzi li rċeviet, issa tiġi mfaħra minn fom Eliżabetta għal dak li hi u għal dak li għadha kif saret. Imma l-Ispirtu Santu ikompli jikxef mhux biss il-barkiet u l-qudusija ta' Marija,
imma kif Marija iddawwar dan it-tifħir u l-unur li sarilha lejn Alla li minnu irċeviet kollox. I tinfext faħru bl-innu twil li hu imqanqal minn dak kollu li kienet tħobb u temmen. Iva, dan l-innu jikxef x'kien hemm f'qalb Marija. Il-fom inissel dak li hemm fil-qalb. Għalhekk Marija tagħti l-glorja kollha lil Alla meta tgħid kull nisel isejjaħ li ħinja għax is-Setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar. Mela fuq l-istess eżempju ta' Marija, f'qalbna għandu jkun hemm tifħir, gratitudni u fiduċja fil-wedijiet kollha li Alla għamlilna. Ħaġa oħra li tinkixef f'dan ir-rakkont hi kemm Marija kienet attenta timmedita u titlob u tistudja il-Kotba Mqazza. Il-profezziji li tikkonferma li seħħew jew li qatt iridu jisseħħu huma bbażati fuq passaġġi mit-Testament il-Qadim. Mela biex nitqawwew fil-fidi u ngħixu dan li jitlob minna Alla, hemm bżonn li l-Bibja ma tkunx il-ktieb ornamentali fid-djar tagħna, imma l-ktieb ta' referenza u meditazzjoni li jdawwal it-triq ta' ħajjitna. U aħna, kemm qed nagħmlu użu mill-kelma ta' Alla, mit-tagħlim tal-missirijiet tal-Knisja, tal-qaddisin u oħrajn, li l-Knisja toffrilna biex jgħinuna fil-mixja tagħna lejn Alla. Aziza Marija, inti bħala omna jinteressak minn kull wieħed u waħda minna b'mod personali. U kif jixtu id-derit kollha tiegħek fl-istorja tal-Knisja sa issa, l-akbar xewqa tiegħek hi dik li nħalluk iżżurna bl-istess mod kif inti mort iżżur u taqdi lil Eliżabetta. Min qalbi jiena ngħidlek, ejja Marija, ejja żurni, ejja itlob miegħi it-talba tant tal-qalbek tar-Rużarju Mqaddes, bl-istess mod kif inti kont titlob mal-Apostli fiċ-ċenaklu. Ejja itlob miegħi biex miegħek u bħalek jiena nirċievi id-don tal-Ispirtu Santu li jarrafni min jien u xi skop għandu Alla għal ħajti, li jarrafni wkoll min inti, Om li bent Alla u omna il-koll, għaxutak għalina l-koll. O Ġesu għatini qalbek għax irrid inħobb lil Madonna bħal ma ħabbejta int. Amen.